Dak il-ħin vera wow, xi pjaċir tipo dik il-feeling vera hija xi ħaġa li għamletni vera sodisfatt dak il-ħin. Il-minuta tibda issa. Gwilym Bugeja, Magician. Gwilym, kif iddeċidejt li inti tibni l-karriera li għandek illum? Għax hija karriera vera partikolari u vera oriġinali. Le, minn daqshekk vera, dejjem kont affaxxina bil-maġija meta kont żgħir. Ma bdiet il-karriera meta kelli naħseb 12 sena bdejt infittex fuq YouTube u tallimt l-ewwel magic trick tiegħi. Niftakar li għadd iva jrid insir magician meta rejtu l-missieri u missieri għalli kif għamilta. Fuq xi qed taħdem bħalissa? Bħalissa għandi proġett ġdid huwa l-ewwel proġett li qed nipproduċi jiena jismu Coming Out as a Magician li huwa ddirġut minn Malcolm Gallia, konsulent Vanni Polemija wkoll qed jinvolvi fix-show u dan ix-show huwa autobiografija tiegħi satirika u esaġerata ta' kif wasal biex ngħid in-nies f'ħajti li jiena magician.